Attivitajiet sinonimi mal-Festi tal-Indipendenza bla dubju jibqgħu iż-żewġ konkorsi mużikali, il-konkors Kanzunetta Indipendenza. Fil-fatt tal-sena oħra se jittellaw żewġ serati ta' dan il-konkors, il-finali tal-KKI Junior li se jsir il-ġimgħa 17 ta' Settembru u l-għada issegwi l-finali tal-Kantanti Stabbiliti. Iż-żewġ festivals ser ikunu qed jixxandru live fuq Net Television trasmissjoni li tibda fit-8:30 ta' filgħaxija. Intant bħala preludju għal dawn iż-żewġ festivals Net Television se jkun qed itella 3 programmi speċjali live bejn it-2 13 u l-4 15 ta' Settembru, programmi li jixxandru wara l-bulettin tal-aħbarijiet ta' Net News. Fil-programm ta' 2 se jkunu mistiedna l-kantanti kollha finalisti tal-KKI Junior, fil-waqt li t-3 u l-4 se jkun iddedikata għal kantanti finalisti tal-KKI tal-kbar. Dawn il-programmi ser ikunu preżentati mill-preżentaturi tal-festival stess, Marka Zoppardi, Michela Dalli, Kinku Tajjar u Valerie Vella rispettivament. Interessanti l-fatt li din se tkun is-7 edizzjoni tal-KKI Junior u 30 edizzjoni tal-konkors Kanzunetta Indipendenza tal-kbar. Id-direttur artistiku ta' dawn il-festivals huwa Marco Calleja. Din is-sena l-kartolini abbinati ma' kull parteċipant se jkunu qed jitrattaw it-tema tal-ambjent. Dan fil-waqt li l-proċess kollu taż-żewġ festivals kien assistit dejjem b'nutar kif jiġri ta' kull sena. L-organizzazzjoni tal-konkorsi Kanzunetta Indipendenza din is-sena reġgħu ġew fdati f'idejn id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar.